Permezz ta' ftehim bejn l-Arċidjoċesi u l-Gvern ta' Malta twaqfet fondazzjoni li se tmexxi u tamministra ġawra fi Strada Merkanti. Il-Knisja tal-Ġiżwiti li mbniet fuq xewqa tal-Papa Klement it-Tmienja u li fiha tħaddan arkitettura barokka bħalissa għaddejja minn proċess estensiv ta' restawr. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi Michael Patros spjega li din il-fondazzjoni mmexxija minn bord ta' gvernaturi se tamministra l-Knisja flimkien maż-żewġ oratorji li jikkumplementawha. Il-ħsieb huwa li tiġi amministrata biex dan il-monument ta' patrimonju artistiku u kulturali jitgawda minn kulħadd u fl-istess ħin ikun hemm rispett sieħ lejn il-funzjoni reliġjużi illi jsiru fil-Knisja. Il-fondazzjoni se tagħmel xogħol ta' riklamar biex din il-Knisja tiġbed liha diversi għajnejn kif jixirqilha. Se tiħossib ir-restawr ta' din il-Knisja u tal-oratorji primarjament għaliex għandhom bżonn kbir ta' restawr, fil-fatt iż-żewġ fundaturi se jqiegħdu anke somma flus, però l-restawr se jixir ukoll mir-Restoration Directorate u wkoll se jingħata iktar ħajja lill-Knisja u se tiġi marketjata iktar. Dan il-ftehim ġie ffirmat fl-20 anniversarju li ġiet iffurmat għall-fondazzjoni li tieħu ħsieb il-Konkatedral ta' San Ġwan. Għaldaqstant il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Jose Herrera, sostna li l-Knisja tal-Ġiżwiti se timxi fuq il-passi tal-Konkatedral Malti tant maħbub. L-lum Katedral ta' San Ġwan iffjorixxa, jiġġenera inkam sostanzjali u kalamita qawwija għat-turizmu. Din hija t-tieni l-iktar knisja importanti fil-pajjiż. U kien jixtroq ilha li tiġi ristawrata u preservata bħal-Knisja l-oħra u li tiġġenera wkoll flus biex tkun tista' tmantni lina nifisha.